nelmu fuq diversi punti. U kultant faċli illi wieħed jitħawwat jew li jitfixkel jew illi ma jifhimx eżatt jew li aħna ma nkunux ċari fli qed ngħidu. Allura llum xtaqt naqbad l-aktar punti essenzjali illi jekk imqar dak li jkun qed jismana llum jisma daw il-punti diġà ħanamlu pasta x'kant il-quddiem. L-ewwel qabel kollox, Karl, irridu naħsbu fejn irridu illi naslu. Fil-maġġoranza tagħna u għalhekk nagħmlu dawn l-islots jixtiequ illi jitilfu x-xaħam. Hemm min jirreferi għalija bħala jiena rrid nitlef il-weight. Però bħala weight idealment nitilfu x-xaħam. Ħadd minna ma jrid li jitlef it-toning, ħadd minna ma jrid jitlef ix-xall, tajjeb pereżempju. Allura aħna normalment qed nirreferu illi rridu nitilfu x-xaħam. Mela, biex naslu sem, irridu nimxu bir-rivers. Jiena x'sej wassalni biex nitlef ix-xaħam. Li ħaj wassalni nitlef biex x-xaħam, Karl, huwa l-aktar illi jiena nara li qed nikol inqas milli qed naħraq. Mela jekk jiena l-karozza tiegħi ħantiha 40 euros, pereżempju. U sal-melli ħa għandi bżonn 30 euros, mela jiena tajt daqsxejn aktar biex nasal żgur. Fil-każ tal-ġisem tagħna qed nagħmlu l-kontra. Illi jekk jiena rrid illi naħraq ix-xaħam il-piece illi għandi, irrid nara illi tajt lill-magna tiegħi anqas fuel milli għandha bżonn. Biex dak illi kellha nieqes, aħna mhux karozza li ħanifqu f'nofs sa triq jekk m'għandniex fuel, ħanduru b'mod sempliċi ta' qed nispjega għax-xaħam li għandna storjat. Il-ġisem idur għal dak li għandu żejjed? Dik it-tama. Ħallamlu hekk, ix-xaħam huwa xi ħaġa żejjed fil-bniedem? F'ċertu ammonti, iva. F'ċertu ammonti. Inti għandek dejjem l-essenzjal, l-essenzjal tamara pereżempju huwa ogħla minn taraġel, illi importanti li jkun hemm inkella jibdew problemi serji oħrajn. Ħansemm affarijiet bażiċi, mara pereżempju tista' tifqilha cycle, mara diffiċli tinqabad ilha, eċetera, eċetera. Raġel ma jibqax kapaċi jipproduċi, jiġifieri jkunu funzjonijiet naturali illi f'każ li nkunu wisq b'xaħam baxx, esaġerata qed ngħidu ġifieri, jibdew daw il-problemi. Issa, biex aħna naslu biex niklu anqas milli naħarqu, Karl, hemm diversi tattiċi li wieħed jista' juża. Aħna l-erba normalment insemmu l-aktar waħda illi aħna l-erba nemmnu illi tista' twassal li dak li jkun l-idija mela b'mod faċli. Il-famuż intermittent fasting. Fi aħna qegħdin ngħidu isma' jiena ħan ikkontrolla fiex ħin nikol li kelli għandi bżonn fil-ġurnata, pereżempju. Bħal mod tal-kelma ħanibda nikol f'nofsinhar u nieqaf nikol fit-tminja. Qabel nofsinhar kċina magħluqa. Mela, żomm naqrax. Bil għall-kollha. Għax tajjeb li din nispjegawha kif għandna ċansi li qegħdin bil-kwiet. Għax din popolari jew inkella qed tingħata ħafna popolarità. Iva. Mela, bid-differenza li sa ftit snin ilu konna nisimgħu persuni mhux Matti Justa. Li jgħidu lek kull ftit u spiss. Sewa. Kull ftit u spiss. Illum qegħdin ngħidu jew inkella qegħdin nisimgħu fosthom Matteus ukoll illi hemm sistema oħra. Mela, persuna illi qam fis-seba' ta' filgħodu. Prosit. X'jagħmel? Mela, ejja ħanamlu xedjul. Prosit jekk ma jimpurtax. Laqgħa xejn, jiddependi l-persuna x'inhu, Karl, tgħidli x'iġifieri. Iktar ma persuna u obeżi, aktar hemm tendenza li jkun dak li jgħidulu insulin resistant. Illi l-insulina tiegħu ma tkunx qed taħdem fil-ġisem kif inkunu nixtiequha. Din il-problema normalment tiġi l-aktar minn ikel proċessat illi speċjalment ikun ġej minn zokkor. Mela ħadd ilqom minn hemm. Jekk bniedem huwa obeżi u hemm kategoriji differenti ta' obeżi, minn dak l-obeż 1, obeż 2, saqsit anke obeż 3. Huwa l-aktar tip ta' bniedem illi ħajibbenefika minn dal li jgħidulu l-intermittent fasting. Ifisser illi minnu lin minn ma tantx għandu xi ħam żejjed ma jibbenefikax minna, jibbenefika wkoll. Imma l-aktar li ħajja benefika huwa persuna li huwa akbar fil-piks, għandu aktar ammont ta' xi ħam żejjed. U grazzi kif semmejt inti Karl pereżempju qam fis-seba' ta' filgħodu. Tlaqna. Irrelevanti minn x'kien qam. Għax l-iktar importanti huwa li ħares u jgħid lura jiena fiex ħin kien tlaħħar il-bieraħ. Issa jista' jkun noqogħdu attenti għaw. Illi għajt jina tliet l-axar per eżempju fil-sitta. Imma sa' d-disa kont għadni dak it-tieċ qed nixrob il-cocktails.
Dak huwa xorta kaloriji. Ejja ħan nitkellmu fuq ġurnata normali ma. Ġurnata normali. Mella, ħan nibdija bdejt dolodu, pereżempju, qomt fis-seba' ta' filgħodu, smajt il-Matteus u qal isma' ħulli trejt l-f'kafe u ilma sa xi. Prosit mela, qam fis-seba' ta' filgħodu u jista' jieħu kemm irid. Kafe iswed, te iswed, ilma stil, ilma sparkling. Mela l-bar miftuħ. Mela, cokkol xejn. Cokkol xejn, ħalib xejn, biskutelli xejn. Dan il-bar miftuħ u qed iservi kafe iswed, te iswed, ilma stil, ilma sparkling. Tista' tħalli l-lumija tom, tista' tħalli l-arinġa tom, tista' tagħmel nagħni ħjom, imma mhux il-juice tal-larinġ, mela mhux orange juice naturali jew għar minn hekk artifiċjali. Ilma kemm jista' jkun iktar qrib in-natura. Famuż. Issa, jekk jiena jekk dan ir-raġel ilbieraħ kiel jew spiċċa jiekol fit-tminja ta' filgħaxija. Ħa nibdija llum. Ħa nibdija llum. Però trid tibda minn xagħmilt filgħaxija. Fiex kien kiet l-aħħar jiem filgħaxija? Mela, alright, pereżempju kilt fid-disa'. Fid-disa', proset. L-aħħar li kieltu ma mistej xejn. U daqshekk, waqaf, kxina magħluqa. Mela jekk jiena nikkalkula idealment 16 sija wara, dak ħa jiġu is-sija ta' wara nofsinhar. Mela jiena fis-sija għandi permess li nikol. X'se nikol, please? Mela, l-ideali illi niklu ikel illi huwa l-aktar primarjament iffukat fuq proteini. Li huwa? Qed nitkellmu fuq laħam abjad, laħam aħmar, famonti kontrollati, ħut, tajjeb, forsi xi Greek yogurt, forsi xi bajt. Dak li jkun hemm min għandu apparti il-preferenzi għandu anka ikelli forsi ma tantx qabel miegħu. Intolerant. Inti qed tgħid illi tieħu tieħu lunch? Idealment, jekk inti sar ussija ħad ikol il-lunch. Ħad ikol lunch. Ekku, għax inti. Jekk inti ħad rep, per eżempju, xi kien rep bil-ħassu ta' dan, per eżempju. Għandi r-riservi tiegħi fuq affarijiet li ma proċessati, imma ma rridx niftihem ħażin. Imma fuq ir-rep, per eżempju. Fuq ir-rep, ma rridx niftihem ħażin. Mela ħadd jekk jiena ħadd sellit. Prosit. Bit-ta' dam, bir-rukola, forsi xi daqsxejn ħjara, u ħadd per eżempju jinnafs daqs 300 grams sider tat-tiġiġ. Ok. Tajjeb hekk. Issa jiddependi mid-daqs tal-bniedem ukoll, jiġifieri 300 grams forsi għal dal-persuna jistgħu jkunu aċċettabbli. Jistgħu jkunu wisq għal ħadd ieħor. Tajjeb, jiġifieri jiddependi il-mara, ja sorry, il-ġenere kux mara jew raġel, jiddependi bniedem kemm huwa attiv. Il-kobor sa ċertu punt, jiġifieri ma jfissirx li inti iktar m'għandek xi ħam aktar tista' tiekol, għax xorta hemm punt li tajt isma' jekk jiena nikol iktar minn hekk xorta żejjed. Li ridt infisser l-ekolina fis-sija mhux allowed nibla kollox. Mela, iktar milli l-idea li huwa li niklu f'darba, isibu illi aħna biex u daħna naslu għalih ukoll insostnu ġisimna fejn nkunu qed nitimgħu il-masil tagħna biex inrabbu dak li jgħidulu t-toning. Illi l-ideali niklu, per eżempju, f'darb tiegħi idealment fit tlita jew f'erba drabi fil-ġurnata. Bejn is-sija u x'in? Bejn is-sija u d-disa, per eżempju, jekk ħarġa jispiċċa jkol xejn. Forsi inti qed tgħid, mhux li per eżempju mela konti li 16 sija ma nikol xejn. Proset. Mbagħad kif qomt fil-ħodu bdejt nieħu l-kafe, bla sokkor jew te, jew ilma, eċetera, eċetera. U fis-sija allowed li tibda tiekol. Sa x'in allowed li tibda tiekol? Mela, iktar minn disa ta' filgħaxija? Proset, mela, ħanuġ bil-mistoqsija tiegħek u ħana qada biex dak li jkun jifimna sew. Mela, inti għandek 8 sigħat illi fihom għandek id-daħħal li kelli għandek bżonn. Mela di mhux kwistjoni ta' iktar ma mbagħad il-ġuħ iktar aħjar, hija sistema ta' I restrict time. Ħanasar, ħanalaq il-gap illi fih ħan ikol jien, mhux ħan ikol fi x'infettilli? Inti qed tgħid il-ħanut tal-ikel ħajjiftaħ bejn is-sija u d-disa. Daqshekk, jiena ħobb ngħidha kċina miftuħa bejn is-sija u d-disa. Pereżempju, ta' kollox ħajjiddependi mis-stil tal-ħajja tiegħi. Jekk jiena nasal id-dar u l-familja tkun qed tistennieni u niklu flimkien fis-sitta ta' filgħaxija, ħan ikol magħhom fis-sitta. Imma jekk ir-raġel il-mara tasal id-dar fid-disa ta' billej, ħanoqgħod ngħidilha ħej, inti għamel li trid, jiena qed nagħmel il-fasting, jiena ħan iqaf nikol fis-sitta, ma jinteressanix li qatt tal-ħin miegħek fid-disa. Le. Kun ċert illi dak li ħa tagħmel fejn jidħol il-pjan tal-ikel. L-importanti li tagħmel 16 sija sajjem. L-ideali? Prosit. Illi nagħmlu 16 konsekutivi, hemm min jgħid li ma nwassalx. Ħażin jekk nagħmel 14, 13, 12. Ir-restrizzjoni fil-ħin, Karl. Ed hemmhekk l-aktar ar-raġuni illi aħna aktar ma nċeknu l-ħin anqas hemm possibilità li dak li jkun jiffanga. Bdin nistenna nagħmel 20 sija. Mela,
Imbagħad wara komandat, illi jekk aħna naqbżu ċertu ħin, ejja ngħidu iktar speċjalment minn 24 siegħa, nagħmlu dan taħt supervizjoni medika. Mela, jekk aħna minna 16 siegħa u mbagħad l-ikxina fetħet fis-siegħa, jien għandi ċans nierkol u ovvjament hawnhekk ħajjibda proċess fejn inti tibda idder lilek innifsek bikel li huwa xira għalik. 100%. Xwara kollox inti ħadibda tħobli lek innifsek. U ħadibda tibdel l-istil ta' ħajja tiegħek. Mela aħna qegħdin ngħidu għalhekk mhux qed nifhem sew. Kif għadna fil-ħodu te kafe il-ma dejjem bla sokkor. Fis-sija tiftaħ il-ċina. U hemmhekk għandek l-awdi li tibda tikol dik ix-xi ħaġa. Basta li tevitaw pasti, kremiet, ħellu, kejkijiet, ġelati, x'inkella tkun qed titħabbik innifsek. Karl, hemm spazju għalihom dawk kif ġiet kellimna jiena u int. Però idealment dawk ikunu għall-special occasion, għal dak it-tix li se jenna nisib filgħaxija. M'għandix tix illum jiena. Illum m'għandek tix nhar ta' tlieta toħodha break u sewwa tagħmel. Tajjeb. Mela, l-ideali huwa li nagħżlu ikel li nhar fuq. Mela jekk naħriġt platt, ideali wkoll li dak il-platt ħampenġih forma ta' salipek, ħampenġih salib fuq. Maqsum ferba. Fittizju, maqsum ferba. Illi żewġ kaxxi minn dawk l-erba mela nofs il-platt. Ħaxix. Idealment qed jokkupah ħut. Jew laħam abjad. Jew laħam aħmar. Imbagħad, pereżempju, parti minn dawk iż-żewġ kaxxi jista' jkun hemm xi żewġ bajdiet. Jista' jkun hemm xi naqra Greek yogurt. Kif li jew platti hekk maqsumin ferba. Jiena toġobni l-idea. Ah, wow, platti. Tajjeb ħafna. Diri għaw ħwienet li jbijawhom bl-irħiż da, wow, platti maqsumin hekk. Ma xaw minnhom fi tlieta u minnhom ferba. Prosit. U interessanti dal li qed tgħid. Ħanejdlek għalfejn. Għax hekk aħna għandna nofs il-platt magħmul mill-proteini. Issa hawnhekk ikun hawn saħibna Mark illi Mark ġieli kien u ma nafx għadux vegetarian, l-importanti li proteini. Jekkux laħam abjad, jekkux tofu, jekkux spirulina illi jihdu anke l-vegetarian. Protein. U ħanasal għalfej qed ngħidlek. Għax pereżempju Mark, fl-opinjoni tiegħu dak li jkun jkun inqas protein għal iktar ħaxix u nifhmu għax hu l-linja tiegħu hija mod ieħor u ħanitkellem fuq għalfejn jiena qed ngħid nofsu protein. Mela jiena ġej minn ambjent illi apparti jiena sportiv u studjajt fuq l-isport eċetera, aħna nafu wkoll illi kulħadd ħajixjih Karl. U jsibu differenza kbira bej anzjan u fraġli u anzjan u b'saħħtu għabbażi ta' kemm għandu muskulatura. Iċ-ċans li jiena jkolli 70 sena u naqa id-differenza bej jekk inweġġax ħafna jew ftit jew kważi xejn. Skont il-muskulatura. Skont il-muskulatura. Mela. U x'ħaj sostni ħafna dik il-muskulatura? Il-proteini. Il-proteini. Mela anke jekk ġew minn vegetarian sources tal-ġen. Ma hawnhekk għandna bżonn aktar għarfien. X'inhu huma proteini, x'inhu huma nutrijenti, nisimgħu ħafna u għadna probabilment għadna ma reġistrajnihomx eżattament moħna. Ħaniftaħ daqsxejn fuq Karl. Mela, l-ewwel u qabel kollox, l-ammont li għandi bżonn jien, inti, eċetera, l-ideali ikun hemm nutritionist illi tkun taf il-fatti fuqna li ħa taħdem minnha pjanta li kell personali għax li joġob lilek, l-istil ta' ħajja tiegħek, x-xogħol tagħmel inti mhuwiex li nagħmel jien Karl. Dik number one. Imma bħala linja gwida, għax hawnhekk nixtiequ dak li jkun jagħmel l-iktar pass importanti li huwa l-ewwel pass, huwa li jekk naqbdu platt u nofsu ikun proteini, hemmhekk tlaqna diġà fuq bażi tajba ħafna. Fit-terz liħor, fil-kwart liħor, skużani, ħajkun hemm il-ħaxix. Iktar ma jkun hemm kuluri f'dik il-parti tal-platt, iktar ma jkollna kuluri differenti ta' ħaxix, aktar fih sustanzi vitamini u minerali li għandna bżonn. Fit-tarf liħor, iva, nistgħu wkoll nieħdu xi ftit patata, jew ross, jew ċiċri, jew kinwa, jew pereżempju hot slice hops. Iva, dawk li jgħidulhom complex carbohydrates, karbohidrati komplessi, għandhom postom ukoll. Mela aħna ma neħxinux għax nieħdu slice hops, aħna neħxinu għax kollox fil-ġurnata inkunu kilna aktar mill-li ħraqna. Ġurnata wara l-oħra, jum wara jum, xar wara xar, dak jammonta. Issa. Allora dak li jkun nistgħu jgħidli, jiena ma nistax nieħu dik ix-xi ħaġa tajba
Apart il-ta kultant, ma najdu aħna fil-weekend, il-sib fil-axija, il-ħat warna f-sinar, fej jinti insejt ftit dak li tagħmel is-soltu u ħad break. Apparti minn hekk, jekk aħna nibqgħu b'din is-sempliċi gwida ta' nofs il-platt għandi l-protein, ftarf minnhom għandi l-ħaxix, jiena orrajt jekk pereżempju ngħid flok ma ħadx iros xi naqra pereżempju patata, ħadd xi ħaġa daqsxejn iktar proċessata. Ħadd xi ftit aġin, ħadd xi rep, pereżempju, però għalfejn dawn kemm jista' jkun m'għandhomx ikunu regolari dawn l-affarijiet li huma proċessati, Karl. Għax hemm tendenza kbira illi peress illi ma jimlewniex fil-maġġoranza jiena ma nħossx li kilt biżejjed. Mela jiena hemm ċans illi nerġa' mmur fil-friġġ jew nerġa' mmur fil-freezer jew xi ħaġa u nkompli nikol. Li kien naturali, mhux ġast għax ħaraqulna l-bambin u allura għalhekk nippreferuh. Imma number one, trabbejna bih minn żmien żemżem. Dan l-ikel kien minn dejjem. Mela l-bniedem kapaċi jarfu u jiffunzjona bih ħafna aħjar minn xi ħaġa li għadha ġdida. Daw is-soft drinks, speċjalment dawk li ma mimlin tzokkol Karl, għal sistema tagħna tant għadhom ġodda illi moħħok illi qisu cash register laqqas jirreġistruhom dawk, qas jarafhom. Qisek inti ma ħadd xejn. Fis-sens ma jimlikx, però jagħmilek il-ħsara. Ġifieri imqar kieku pereżempju dan ma jimlikx ma m'għamilekx ħsara tgħid wiewa. Imma t-sokkor nafu kemm jagħmel deni lill-nies. Illi bħal speċi apparti ħsara fis-snien, ħsara fl-għadam, hemm min għandu eżempju l-PCOS qed insemmi ftit. M'hawnx professjoni li nafa l-inqas jien illi tgħidlek hu t-sokkor għax ħajmilek il-ġejt. Mela jekk xejn diġà għandna raġuni validissima għalfejn dak l-ikel li speċjalment ġej minn sokkor ma neħduhx b'mod regolari. Waħda. Issa. Mela bej ngħidu aħna fil-każ li qed tiġi inti Karl is-sija ta' one of snar u d-disa ta' billej dak li jkun qed jiekol li għandu jiekol, kif semmejna jiena personali anke mill-istudji li joħorġu biex aħna nsostnu l-muskulatura tagħna. Tajjeb illi nieklu f'darb tej fit tlieta forsi anke fuq erba. Mela li għandi nikol fil-ġurnata, nista' naqsmu fuq darb tej tlieta jew erba. Imma jekk m'għandix ġuħ, ma nisfurzax biex nikol dik ir-raba' waħda, ma nisfurzax biex jiena nara li kilt kollox, jekk ġismi qed jurini li ntlejt. Anna pereżempju, ħalli tkellem fuqi, jiena saru seba' sulħin tal-ikel pereżempju. Sew. Donnu bil-forsi t-tikol, anke ma t-mantekx ġuħ, dak li għattaj. Ma xin tim-dorrijek, jina u minni għajdli. Jina ma namilx number 2, jek ma nħuġ kafe u sigaret. Ma xin dorrijek. Għalla ħares kull ħatri t-tikol kafe u sigaret biex jamil number 2. Mela idra wittana, faċ li nħawdu għamma idra witta kullħat. Jow kif jaħdem kullħat. Jina minn jisma program bħal-tana kalta bċajdu li kif ma jistordu x-malart dawk li ma jieħdu xej fil-ħodu. Forsi inti sinjor t-sordi. Forsi le, forsi qed tibżel t-sordi. Jifisser li jiena Karl u l-maġġoranza ta' d-dinja nistordu wkoll le. Ok, xi ħadd qed jgħidli u għalhekk nkun qed naqra l-messaġġi ta' għaliex ħafna drabi forsi tarawn li kun qed naqra l-messaġġi nażel il-messaġġi għal ċertu messaġġi. Ċensura. Ma jkunux nistgħu. Xi ħadd qed jgħidli provajt qed nagħmel dak li qed jgħid Matteos inqast. Però tinsiba diffiċli ħafna is-16-il siegħa għaliex tiskanta mal-13 l-14-il siegħa jaqbadni ħafna ġuħ. Mhux problem. Però jiena smajt. Illi dak huwa l-aktar ħin importanti niżomma għaliex dak il-ħin ikun qiegħed verament jiekol ix-xaħan veru. Mela, ħa nagħmel daqsxejn statement qawwi Karl. Kif hawnhekk kemm il-darba ġejt jien nitkellem kontra idejat bħal trid bil-fors tiekol kull tliet sigħat. Illum ħana mel statement qawwi ieħor. Min jgħidlek li bil-fors trid tagħmel 13, 14, 15, 16 qed jaża wkoll. Għax jekk aħna ħanaslu għat-target tagħna illi jiena nikol inqas milli naħraq, issa jekk domx 12-il sija, jekk domx 13, jekk domx 16, jekk kollox fil-ġurnata kilt inqas milli fil-verità ħraqt, jiena miexi fi triq it-tajba. Mela għandek anke ħafna nies illi jieklu kull tliet sigħat u jsibuhom tajjeb. Għandek ħafna nies oħrajn jgħidli jiena ħossni qisni għasfur. Ma nintela qatt. Silt skjaf tal-ħin, kull tliet sigħat irid nieqaf nikol. Qisu ma nixba qatt għax tant nikol ftit tuspies li taqbiżli. Issa,
iktar ma bniedem huwa obezi, iċ-ċans huwa illi inqas ħajajnu li jiekol kull tliet sigħat. Għax kif ġieli semmejna, aħna rridu naraw li l-insulina għal perjodu estis idealment għal minu ħanerġa' nirrepeti speċjalment obezi, illi l-insulina nżommu huwa baxxa baxxa baxxa. Ħalli aħna dik li jdu l-insulin resistance kemm jista' jkun nibdew naħdmu biex infejquha. Għax. Skużani Karla x'inhu. Kompli. Għax. Hemm tobba mhux wieħed jew tnejn jgħidlek ma tistax tkun healthy u tkun insulin resistant. Issa. Ironikament, min jieħu l-insulina mhux suppost isum. Bħal min mhux suppost isum minn bagħad minn eating disorders. Mela ħanerġa' ngħid, aħna dejjem nieħdu parir mediku f'każ speċjalment ta' mediċini u kundizzjonijiet mediċi u f'każ li xi ħadd jixtieq jipprova jew ifettillu jagħmel iktar minn 24 siegħa sajjem. Dika kruċjali li nirrepetuha. Issa. Kif aħna qed insemmu l-fasting li ħan ikol li għandin ikol idealment fuq parir ta' nutritionist li għamlet l-pjan bejn ngħidu aħna s-sija ta' filgħodu u d-disa ta' billej, hemm min jippreferi illi jiekol tliet darbiet kuljum imqasma mal-ġurnata. Hemm min jippreferi jiekol darbtejn imqasma mal-ġurnata. Li jiekol sitt darbiet. Però ħana ġeni repeti. Aktar ma bniedem huwa kbir, fid-daqs aktar jidher li ħajbbenefika mis-sawm. Mill-bqija, l-iktar ħaġa kruċjali ħanerġa' ngħidha x'm'għandniex baqgħet, hija li jiena ħan ikol inqas milli ħanaħraq. U kif ħanaħarqu dan? Bil-noqgħod bil-qiegħda? Le. Hemm funzjonijiet li nagħmelha kuljum jiena ħin kollu xejn iridi. Hekk qed naħraq jiena anke jekk bla ma naf. Xogħli nagħmel l-eżerċizzju ma naħraq ukoll. Dak li jkun hemm barra x'jista' jagħmel. Anke sempliċiment, Karl, jekk qiegħed fuq it-telefon nippassiġġa jiena u nitkellem. Jekk pereżempju nagħmel il-faċendi, għal mod tal-kelma nejn il-raġel nejn il-mara fil-faċendi, għax xogħol ta' kuljum jgħottu ukoll fil-ġurnata jiena kemm ħraqt. Però l-iktar wieħed effettiv. Eżerċizzju li huwa programmat. Ilina ngħid imqara għandi nofsija kollox. Darbtej minn tal-inqas idealment li ta' erba' fil-ġimgħa. Illi fih qed inħaddem ġismi kollu. Qed inħaddem ġismi kollu idealment il-muskulatura tiegħi. Għax meta jiena ħaddem il-muscles tiegħi, meta nżid dak li jgħidulu il-muscle tone, it-toning, tajjeb, awtomatikament ħanolli aktar il-metabolizmu. Jiġifieri kemm ġismi anke jaħraq kaloriji anke bil-qiegħda. U din importanti nifhmuha. Illi meta inti tħaddem il-muscles anke bil-qiegħda ħadkun qed taħraq aktar kaloriji milli kont taħraq qabel meta kont tkun bil-qiegħda xorta. Okej, semmejt il-metabolizmu ma jgħidux illi jekk inti ma tikolx il-metabolizmu jorqod. Jekk ma tikolx, mhux jekk ma tikolx ta' spiss. Mela u hawnhekk ħanerġa' nirrepeti, noqogħdu ħafna attenti, ma rridux illi aħna trabbejna feta illi jekk ma tikolx kull tliet sigħat ħadd issolu għall-metabolizmu. Issa mmorru għall-estrem ieħor, jekk ma tagħmilx 16 siegħa sajjem ħatwaqqaf il-metabolizmu. Le, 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 dak kollha huma ħmerijiet. Għax l-aktar li jgħod huwa kemm tiekol u iva it-tieni l-aktar importanti minn fejn ġej dak li kell. Għax minn fejn ġej dak li kell, bniedem irid ikollu rida tal-azzar biex pereżempju jiekol l-imbarazz. Jikkalkula għal-mod tal-kelma illi għandu bżonn 2000 kalorija. U dawk 2000 kalorija jġibhom minn burger bit chips ġurnata u jaqaf hemm. Għajdli inti x'ħajja jgħidi kelli kit burger bit chips waqsek f'ġurnata sħiħa. Kieku jien ngħid għalija jien ħruq ta' stonku waxtu dwejja nervi ara naqra. Kemm hu isbaħ inġibhom minn ikel naturali illi grazzi għalih nista' nikol aktar għax dak is-sabiħ. Bidri inti qed ma noqgħodx nikkalkula l-kaloriji jew le. Hemm tattika, Karl, illi jgħodu jgħodu tanqas kaloriji. Issa, fej tista' tkun. Ma jgħidu ieħor. Apparti jiena ma nagħmilhiex, jiena taqbiżli, daw għandhom programmi jgħodu jdaħlu x'kilu. U jtihom kemm kilu kaloriji, kemm kilu proteini, ecc. Biex titgħallem iva biex tgħid ara, mela l-frott l-aktar li jtini carbohydrates, kien hemm xi ħadd li kien qalli protein, mela mhux vera, mela l-frott carbohydrates l-aktar li jtik biex jgħalmek biex tkun taf x'hemm fl-ikel tiegħek huwa tajjeb. Imma isibu li hemm madwar 20% potenzjali mhux kull label ta' ċertu labels li jmorru żmerċ. Mela jista' jkun li proti. Fil-kaloriji jista' jkun issa kaloriji mi fejjiġu mill ammont ta' proteini, karboidrati u xi ħmijiet. Jekk jiena mort 20% żmerċ, pereżempju, jiġifieri fuq il-label ktibtlek li għandek 1000 kalorija hawn.
jista' jkun realistikament għandek 1000 tej f'dak il-prodott. Mela inti ma tiġ toqgħod tkun skjaf ta' daw l-affarijiet għax dawn mhumiex perfetti. Tajd li jekk nikol naturali u nagħmel is-sistema tal-plattijak sistema perfetta ngħidlek le. Imma x'inhu ċ-ċans li ħad tkun iktar korrett? Iċ-ċans huwa dan. Illi għax dak li kien huwa naturali, mela ħajimlik, mela inti r-riskju li tibqa' dej għax inti għadek m'għandlejx ħajonqos. U kif nistgħu wkoll naraw illi aħna niċċekkjaw jekk kilniex biżejjed kal. L-ewwel nett, bdejna biħlu l-ilma. L-ilma. Cheers. Cheers. Jekk ira nidra, qabel ma nikol, nieħu tazza jew tnejn ilma, nibda nokkupa ċertu spazju. Illi bih anka meta kilt, jew qed nikol, qed nintela. M'għandix għalfejn nibqgħaddej. Issa, il-logħba ta' uħud ta' fejn tintilef Karl. Illi jgħid jiena ħadd gost nikol. Dak li jataw fuq il-mejda fuq il-platt. Mela inti titqis l-spazju fejn ħadd ikol bħala spazju sagrosant jekk għandek problema ta' xaħam, għala. Għax hekk inti kilt bżaqek mimlija komdu fuq is-siġġu, it-tentazzjoni hi dak li qed nara dak li speċjalment qed nilħaq ħaniklu. Anka jekk m'għandix ġuħ. Mela jgħid din hija l-mejda ta' li kelt tiegħi, hawnhekk jiena ma ndaħħal xejn li f'dak li għandi bżonn nikol. Ħallik mill-ħobża, ħallik mill-pakket tal-butir, ħallik mis-sinjura jew mis-sinjur li ġablek is-second helping u l-gallettini isna ħammutu bil-ġuħ, ħallik minn qed jgħidlek nieħu għalija jekk ma tieħux minn dan. Ħuta. Ħuta. Ewwejja mhux darba ngħixu, inti responsabbli tiegħek innifsek. Għandek problema jew le? Tixtieq li solvi problema jew le? Jekk le, u tgħidilhom iwa l-kollox. Jekk iva jekk għalik priorità, jekk li lek mhux tħallik taqfel il-lazz, jekk li lek mhux tħallik tagħżel ħwejjeġ li tixtieq, jekk li lek mhux tħallik tilab ma' tfal u ma' nepotijiet, għalik mhux problema, ibqa' kul. Le ma tħossokx b'saħħtek mhux imbilli tajt. Wadi issa hawnhekk titkellmu dwar sleep apnea pereżempju. Hija waħda mill-kundizzjonijiet illi timmanifesta ruha jekk tkun iktar u iktar piżejjed. Wadiri minn dik l-ewwel waħda ma torqox komdu. Nalik li rqattu marqatx. ċertu affarijiet ma tistax tagħmilhom, ċertu uġieħ li rkoppa tuġak iżjed minħabba il-piż u ħafna affarijiet. Li ma jtnajt xejn ġdid affarijiet illi nisimgħuhom. Miex faċli. Żgur li. U m'hawn xejn faċli għaliex sakemm ma terġa' inti. Jew mhux sa' terġa' sakemm ma tderri lilek innifsek b'dixxilpina ħadd tuġak xi ftit rasek. Ħadd isma' l-istonku saqek igorru, ħadd taqbiżlek iċ-ċinga u tajt u semmi lil xi ħadd li ġie nieqes u tajt ara dak mhux nieqes ġie miskien x'ħami hawn mela ħammu nikol. U ħadd noqogħdu nsibu ħafna skużi minn dawn. Dewa l-wieħed jien. Prosit kemm inti onest u nies jassoċjaw ħafna miegħek Karl, prosit. Mela, habits, drawwiet u behaviors, kif inġibruhi? Iktar ma nirrepetihom aktar isiru naturali fija. Mela jekk jiena l-ewwel darba qatt tinħabber rasi għax smajt il-grassojajt fuq il-programm ta' Karl biex ma ħalli xejn fuq il-mejda, l-ewwel darba qatt nifli. Għamilta darba, għamilta tnej, ma t-tielet darba, second nature, tiġi naturali. Jiena hawnhekk ma nżomm xejn. Kemm minn darba ħajdulek, hu xi ħaġa, hu xi ħaġa, hu xi ħaġa, jgħidulek l-ewwel darba, t-tieni darba, t-tielet darba, jgħajjew, jiddejqu, jafu x'għad tkun ir-risposta tiegħek. Imxiet ukoll l-eżerċizzju l-ewwel darba, it-tieni darba qtuħ tal-aħam, it-tielet darba drajt immu, kemm naqas iqtuħ tal-aħam, kemm qed nieħu pjaċir, bdejt nara r-riżultati, ħaġa ġġib il-oħra. Karl,